Wara li l-kumpanija Wayser fl-aħħar sigħat reġgħet lura minn ordnijiet li tat lill-kuntratturi li jiġbru l-iskart goff, is-sitwazzjoni komplet tiggrava u l-management spiċċa sfurzat jieħu miżuri maġla. L-erba' l-kuntratturi li jiġbru l-iskart goff kienu lesti jistrajkjaw wara li ġew informati permezz ta' telefonata mill-Wayserv biex ma jeħdux aktar skart goff fis-civic amenity sites iżda jeħduh dritt il-maħtab, filwaqt li l-iskart tal-elettriku bħala apparat domestiku kellhom jittieħdu dritt tant il-kumpaniji li jiġbru dan l-iskart. Iżda l-kontratturi skoprew li se jkollhom jerfgħu l-problema huma stess meta dawn l-istess kumpaniji avżawhom biex ma jeħdux skart għandhom peress li m'għandhomx aktar spazju. Biex tevita l-istrajk, Wayser firtirat kollox u Net News jinsab informat li issa ir-rimi tal-iskart goff saħansitra qed isir fetħa fis-sit ta' Ħalfar bis-swit iċ-ċentru għall-iskart goff. Din il-bitħa kienet ġiet żbarazzata mill-iskart goff fix-xhur li għaddew għaliex f'dan is-sit suppost se jinbena l-impjant il-ġdid ta' Wayserv. Madankollu issa anke dan il-proġett jidher li huwa pospost sakemm tinstab soluzzjoni fejn se jinżamm l-iskart. Fl-istess waqt, fl-istess sit ta' Ħalfar qed tintuża wkoll bitħa ta' kumpanija privata li tinsab bis-swit l-istess sit u li għalija qed titħallas kera għolja li tlaħħaq eluf kbar. Din il-bitħa mhux suppost li qed tintuża r-rimi tal-iskart u hawn iqumu dubji wkoll dwar kif l-awtoritajiet qed jippermettu dan l-iksur ta' regoli. Sadattant persuni li regolarment jagħmlu użu minn siti għar-rimi tal-iskart goff u li jaħdmu f'dawn l-impjanti tkellmu ma' Net News u spjegawna illi qatt ma raw daqshekk sitwazzjoni prekarja fis-civic amenity sites ta' Malta fejn qed issir kważi impossibbli li karozza tidħol fis-siti daqskemm hemm oġġetti goffi għar-rimi.